L-aħħar ftit ħin qabel it-tokki ta' nofs il-lejl u għall-bidu uffiċjali ta' ċelebrazzjonijiet u l-festi tant maħbuba tal-Milezz. Fil-belt u fiċ-ċentri kummerċjali ntlammħu ġemat imdaqsin ta' nies li fġirja mal-ħin propju fl-aħħar ħinijiet biex jagħmlu x-xiri tal-aħħar tar-rigali qabel mal-ħwienet jagħlqu l-bibien tagħhom. Iżda hemm dik il-ħaġa li forsi ma tinxtrax bil-flus u verament jixtiequ dan il-Milezz u x'jagħmilhom kuntenti. Paċi, naqqas ta' dejra u naqqas ta' inġustizzi, ħalli kulħadd jgħix flimkien bħal aħwa. Żmien mal-familja l-aktar jinnoqgħod barra minn Malta l għalija li nġi hawnhekk minn il-miliet, nkun flimkien mal-familja u żmien taħjina flimkien. Meta tkun b'saħħtek għandek l-aqwa ħaġa. Nibqa' b'saħħti jiena li s-saħħa fis-saħħa l-importanza. Jiġi hekk tippjana inti. Qabel eħem. Ġieri tinserraħ moħħi li kolli kollox lessada. Hemm xi ħaġa li vera tixtieq dan il-miliet? Mleta, paċi u saħħa dik l-importanti. Li lim mill-ferneżija tlellix u l-aspett materjalistiku tal-miliet b'xi waqtiet, spikkat karba partikolarment fuq dawk li tilfu l-eżiż tagħhom u dawk li ġarbu xi burraxka personali. L-raġel, imma l-bambin ħalluli. Iġib il-ferħ. Ma minn ikun imnikket, veru, ma jkunx. 20 ġurnata ilu metet il-mara. Allura ma rix noħroġ. Minkejja d-dieqa u niket personali awgurawna wkoll il-festi tajba. Nixtieqilkom ix-xogħol qed tagħmlu tajjeb. U l-miliet gawduh kemm tistgħu. U anki bappell biex dak li jkun ma jintilifx biss fir-rigali u jħaddan il-vera tifsira tal-Milezz ta' twelid ġdid u miegħu għal tama ġdida u għal aspirazzjonijiet ġodda. Kieku wieħed jaħseb ħadd ieħor bħalma jaħseb fih innifsu. Għal dik hi l-qofol li ma tridx lilek tridux il-lajrek.